Jiena għext iż-żminijiet il-pik ta' Mintoff. Jiena Mintoff tant kien għala l-nies tal-middle class kien tom opportunità. Kulħadd jafhom il-minimum wage, skola b'xejn, sptar b'xejn. Illi meta spiċċaw jiena niftakar in-nannijiet whatever bidmuh f'għajnejhom jisimgħu l-aħħar speech tiegħu fil-Parlament. Kienet u dak iż-żmien ma kienx hawn mezzi media ħlief naqra television, so dak iż-żmien jekk ikun hemm programm politiku jaqaf kollox ħalli dak li jkun jisma'. So jiena niftakar dak iż-żmien. Però mbagħad niftakar iż-żminijiet tal-Labor li kienu heavy shit lejn l-aħħar 5 snin. Li jiena ġifieri kont 12, 13, 14, fi qed nifhem naqra x'inhu jiġri u kont inħoss li mhix stabbli. Biex xogħol kull ġimgħa b'xi ħaġa. Bomba law, sparatura lem, ħarqa lem, mass meeting iġġieldu, tension. Kont esperjenzanti, Michele, kont tħossa dik Ara, kont nħossa, għat ma konna nattendu meetings politiċi, għat ma kienet il-dak tagħna, però ovvjament tħossa. Il-tensjoni kont tħossa, il-rabat fej kont noqgħod kien hemm election. Darba minnhom kien hemm sparatura, weġġew xi nies, qed ukoll nafu li kienet kommozzjoni kbira. Kienu sparaw fuq xaħat? Kienu jagħmlu normali dak iż-żmien, mhux l-ewwel darba li sparaw barra Fostri u Ġebel minn kollox kien jiġri. So kien hemm il-glorjeżità ta' Mintoff li kienet xi ħaġa beautiful. Però mbagħad meta spiċċaw unfortunately n-nies ta' madwaru kreaw ċertu negattività kbira and it was very dangerous. X'ġara mbagħad battel għall-PN Edi fetaħ il-bibien tas-sema kollha li għalina dak iż-żmien kienet xi ħaġa beautiful. Jiena qatt ma kelli, jiena votajt daqqa law u daqqa lem, ġifieri jiena mhix xi wieħed li għandi xi partit, jiena dejjem votajt skont is-sitwazzjoni partikolari u tnejn li huma ħadu l-voti meta ħassejt li kellhom jieħdu. So meta tela Edi fetaħ il-bibien tas-sema and it was amazing. Li filli ma kellna xejn, filli jekk inti għandek idea li tixtieq tagħmel xi ħaġa, m'għandekx bżonn karti, m'għandek bżonn tkellem il-ħadd, ġast aqbad u għamilha. Basta tieħosib li aqbad u għamilha, so l-opportunitajiet infetħu tal-ġen, fresh air. Però ġara bħalma jiġri s-soltu, li wara żmien in-nies li jkollok madwarek jibdew jaħsbu fihom infushom wisq. Mintoff fi żmienu kien prova jagħmel il-KMB li nemmen li huwa raġel onest ħafna. U uża lilu nemmen biskop biex itgerfix li kien hemm fil-partit jipprova jitfa' wieħed li huwa sinċir, wieħed pur, wieħed onest. Però unfortunately ma setax jikkontrollhom in-nies ta' taħtu. U ħarbu jiġru bih u ġara li ġara. Meta Edi spiċċa, lejl aħħar tan-nazzjonalisti kien triki wkoll, kien hawn appatija kbira, għajjew biex iġġib sponsor impossibbli. Ġara wkoll li Ferenc Adami meta warrapu poġġa Lawrence Gonzi li jien ovvjament my humbleness nemmen li kien bniedem onest u kien bniedem tal-affarijiet tiegħu, però once again ikollok il-klikka ta' madwarek li telef u reġgħet history repeated itself, literalment. So, minn żminijiet tal-glorja ta' Mintoff li ħaqtu jiena, minn żminijiet diffiċli tal-Labor tal-ġlied u l-ġen which was fucking crazy. Mbagħad il-bidla l-istrina arja pura ġdida ta' Edi. U l-Ewropa u dawn l-affarijiet? Issa l-Ewropa kien hemm naqra kwexxi marfuqa għax ifhimni jiena ħobba l-Malta u ma xtaqtix illi tinbidel Malta u però mill-banda l-oħra femt ukoll li ċertu affarijiet kellna bżonn ċertu għajnuna biex ma nkunux waħedna ċertu għajnuna biex nimprovjaw ċertu affarijiet. So jisni kontitem. Però li l-aħħar tal-PN kienu staġnaw. Diżastru. Mbagħad ovvjament wasal wiċċ ġdid għall-Partit tal-Labor li kulħadd kien qiegħed attracted lejn arja ġdida, lejn bniedem partikolari li ġej minn aspett soċjali partikolari. Kulħadd kellu l-high hopes, eċetera, u l-istorja ili, ma rridx nikkommentax ma nar jaqbżu fuqi, għax dik hija sfortuna oħra wkoll. Hija sfortuna kbira li inti ma tistax
mhux tgħid xi ħaġa gravi kontra l-gvern, jew li ġast tgħid sentenza. Oġġettiv, li tkun oġġettiv. Sempliċi, ta' isma' jiena ma jogħġobniex kif qed jagħmel dak, ta' nemmen li mhix fair. Vera ma sejx, isma' dak imur jieħdu fajn u joħaqqu l-mew le. Vera, jidħol istja grupp ta' nies illi f'daqqa waħda dawn jidħlu lek. So ma rridx nidħol f'dik il-polemika, ġik hemm. Ma xtaqx nara kummenti x'inhu jgħid u da fi xi jifhem bla bla bla. Però qed nitkellem Però ħassejt li tajt analiżi, ma ħsibx li ħajkollok ħafna minn dawn il-kummenti partikolarment għax għamilt analiżi vera oġġettiva, vera il-perspettiva tiegħek tajta kollha u tajta minn ottika li ovvjament mhijiex partiġaner. U tafx ngħid jekk hemm xi ħadd forsi li forsi b'xi mod niggistu jew ħass xi ħaġa fanni iktar milli jikkummenta, iktar nippreferi li jibgħat li b'mod personali u jiena ntih il-perspettiva tiegħi, iktar milli jaqbad ifajjara u jgħidu għax jiena ġast qed nesprimi literalment l-iktar opinjoni onesta mingħajr ma niggwadanja xejn ħatex palma sammejt jiena lill-Labor tajtulu meta ħassejt li kelli inti elezzjoni, lin-Nazzjonalista tajtulu meta ħassejt li kelli inti elezzjoni, meta ħassejt li t-tnejn li huma fihom xħobs, fittix partiti oħrajn. Jiġifieri. So m'għandi l-ebda aġenda Portugal. Li għandi biss u għal-qalbi huwa Malta, u nibqarejt li nħobba ħafna l-Malta, u l-Oman, li kulħadd għandu id-drittijiet tiegħu. So, issa qed nispera illi l-affarijiet b'xi mod jew ieħor hopefully bil-ġenerazzjoni ġdida jiċċaqlaq xi ħaġa li di ma tibqax tirrepeti lilha nnifisha li dejjem same old story. L-istorja dejjem l-istess. Jibda tajjeb u mbagħad korruzzjoni u tgerfiġu ġenu jinqaleb jerġa' jibda tajjeb korruzzjoni u dejjem il-poplu dejjem jittewweb, dejjem jittewweb. Mela, tlaqna?